في الوقت اللي البريمينيستو روبرتا بيلا سا إسا بقى كومبلتament ċas في الدولتان l-skandli li protagonista ewlenija fihom hija s-segretarju parlamentari Rosien Kutajjar, il-kummissarju għall-standards jidher li għandu quddiemu qatt ta' dokumenti kollha marbuta mal-istess deputat laburista. Netnews jinsab informat li l-kummissarju għall-standards fil-ħajja pubblika bħalissa għandu quddiemu fatti dokumentati illi jikkonfermaw li segretarju parlamentari għall-ugwaljanza u riformi Rosien Kutajjar hija involuta f'teħid ta' flejjeż kbar mingħand Jorgen Fenek. Fenek jinsab akkużat f'kompliċità fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Fil-fatt minbarra r-rapport li deru fil-medja dwar kif Rosien Kutajjar allegatament ħadet ħlas fi flus kontanti ta' eluf ta' euro mingħand Fenek, George Hisler għandu dokument ieħor importanti. Sorsi li tkellmu ma' Netnews ikkonfermaw li quddiem Hisler hemm affidavit li jikkonferma li Rosien Kutajjar verament irċivit eluf ta' euro fi ħlas għal sensirija minn bieħ ta' proprjetà fl-imdina. L-affidavit sar minn sit il-proprjetà Joe Camilleri li fih jiddikjara li fil-preżenza tiegħu stess Rosien Kutajjar inatat mazz flus minn Jorgen Fenek bħala ħlas u li anki hu stess ħallas l-istess Kutajjar b'dan il-mod. Ironikament, dan l-affidavit ġie firmat fil-preżenza tan-nutar Ian Castaldi Paris li hu deputat ieħor tal-Partit Laburista. Rosien Kutajjar qatt ma ċaħdet li ħadet dawn il-flus, għalhebb biss li qatt ma ħadet flus biex taġevola lil xi ħadd politikament.